Għal-ġimgħa dedikata lil persuni b'diżabilità, it-tnejn filgħodu saret konferenza dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità fejn ġew diskussi l-isfidi li diversi persuni b'abiltajiet varji għaddu minnhom ta' kuljum. Fost it-temi li ġew diskussi kien hemm l-edukazzjoni fejn tqal li minkejja li sar progress irid isir iktar. Diskussi wkoll diffikultajiet fis-saħħa u riabilitazzjoni u anke dawk li jesperjenzaw fil-post tax-xogħol. Matul il-konferenza dawk preżenti fukaw f'artikli li ġew ippubblikati mill-United Nations Convention for the Rights of Persons with Disability. Fost il-persuni fil-panel kien hemm il-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Inklużjoni Grazzella Galea li fakret li kull persuna għandha l-abbiltajiet tagħha u bekk wieħed kapaċi jimxi l qudiem. Grazzella Galea qalet li minn ta' żgħira s-soċjetà għandha tgħallem l-integrità lil kull persuna filwaqt li niftakru mhux kull diżabilità tidher. Il-kelliema l-inklużjoni komplet li l-awtoritajiet konċernati jridu jassiguraw li kull persuna jkollha impjieg ta' dinjità filwaqt li jassiguraw inklużjoni vera fost kulħadd.